L-naħħari tal-Partit Nazzjonalista huwa li n-nies jgħixu ħajja aħjar, bil-kuntrarju għall-Partit Laburista li l-ewwel u qabel kollox jaħseb għalih innifsu bin-nies ma jitpoġġewx fiċ-ċentru tal-politika tiegħu. Dan kien is-sentiment komuni li wasslu s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u d-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija meta kienu qed indirizzaw lill-folla miġbura f'ħal Safi. Michael Piccinino qal li l-Partit Nazzjonalista qed jaħdem biex iġib il-bidla li pajjiżna tant għandu bżonn, bidla fid-direzzjoni tajba li se joffri għabiż gvern ġdid nazzjonalista. Qegħdin hawn ħankunu qegħdin nibqgħu inkunu l-vuċi tal-poplu. Il-vuċi ta' dawk li l-inqas għandhom spazju fis-soċjetà tagħna. Ħankunu qegħdin inkomplu nimbuttaw idla fl-idejat u idla bidla viżjoni bl-idejat. Se nassigurgħu li kien hemm bidla viżjoni għaliex dan huwa li tant għandu bżonn Malta tagħna. Is-Segretarju Ġenerali sostna li pajjiżna għandu Prim Ministru reattiv li mhuqed joffri ebda idea ġodda. Prim Ministru li l-ewwel jikkritika lil Partit Nazzjonalista dwar il-proposti li qed iressa u wara jagħmilhom tiegħu bħalma ġara fil-każ tal-lotti tal-vouchers u l-proposta li jirfondi lil koppji li hemm fuq eluf fuq medikazzjoni tal-IVF. Mingħajr tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija qal li kien il-Partit Nazzjonalista li biddel lil Malta għall-aħjar u dejjem ġab lil pajjiżna l-ewwel. Il-partit li tant biddel pajjiżna li tant għamel ġid, illi biddel l-edukazzjoni, illi biddel il-mod kif nitalmu, illi biddel il-viżjoni ta' Malta fid-dinja, illi kellu l-kuraġġ jiġġieled l-inġustizzji kull fejrom. Huwa semma kif il-problema tal-għoli tal-ħajja kif ukoll is-seqf il-kontijiet tad-dawl qed jaffettwaw lil ħafna nies. Iżda quddiem din is-sitwazzjoni għandna Prim Ministru li mhux qed iħoss il-weġġat li għaddejjin minnhom il-familji u l-pensjonanti. Adrian Delija tkellem ukoll dwar l-iskandlu ta' tliet stwarijiet u qal li se jibqa' jiġġieled il-ġlieda sal-aħħar sabiex il-poplu jieħu dak li huwa tiegħu.